X'iswa li jien naħdem minn sodu sa filgħaxija mal nasal id-dar ninstabatu nolqod. Dik x'ħajja billi il-kont tal-bank tiegħek pereżempju bil-mod il-mod imma ħajti mu qed ingawdiha xejn anzi forsi d-dispratu mdejja. Il-kwalità tal-ħajja hija illi jiena nkuntent b'dak li nagħmel u b'dak li nagħmel b'mod regolari. Għax da ma ngħidx ara tara, il-kuntentizza tiegħi nsifer darba fis-sena. Fajn jekk gost issifer, imma inti qed tgħix dik id-darba fis-sena? Jew għandek minn sfortunatament jgħix għal-weekend. Iġri għasar is-sibt l-għadu t-nej fil-ħodu. Għaxri għandek ġimma kważi s-sof. Le, mit-nej sal-ġimma martirju. Għadik ħajja. Ġifiri, u again, nifhem għax il-bidla hija diffiċli. Da mhux li kemm tajt ħanibda l-xogħol, jew ħanibda l-karriera, però x'passi ħanagħmel, żgħar kemm huma żgħar li bjew ma ħossni aħjar. Isma' pereżempju bħalissa qiegħed in transition, għadni minn ix-ċert nitlaqx minn dan ix-xogħol jew le. Ħandaħħal affarijiet li ħajjejnuni anka biex nieħu deċiżjoni aħjar għall-eżerċizzju. Kemm bniedem ikollu aktar clarity, aktar ksibijiet ċari, aktar idejat. Forsi ħin għal-kwit fej il-bis naqra l-headphones u ma qatx nisma' xi mużika bum bum bum, imma xi ħaġa li qed tikkalbani qed tirrelassani biex naħseb aħjar jew biex niltaqa' miegħi nnifsi. Hemm min li huwa pjuttost kuntent f'ħajtu m'għandux jieħu deċiżjoni ta' barra minn hawn u dak il-mument jusaħ biex pereżempju jitgħallem xi ħaġa ġdida. Jew biex ikun mument ta' gratitudni biex jgħid grazzi ta' dil-ġurnata li kelli, jew dil-ġurnata li għadha ġejja, grazzi mulej, grazzi natura. L-eżerċizzju tant jiftħilna bibin sif. Fetħilna l-bibin tal-libertà illi saħħiħat tkun aħjar u jekk saħħti aħjar, normalment nista' nkompli naqfel il-laqs komdu, nista' nibqa' nimxi b'ċertu kumdità, nista' nibqa' nkun hemm għal ħadd ieħor għax jekk jiena nkun ma niflaħx tajjeb, awtomatikament anke min għandu bżonni mhux ħajsibni. Jiġifieri l-eżerċizzju għal min għadhom esperjenza, ċertament dik tkun il-problema ta' hemm min li ġiri esperjenza u anke meta nsaqsih kif kont tħossok meta kont tagħmel kemm kont tajjeb, kemm kont tajba, taranix illum ta' jiena meta kont nitrenja. Xi jżommak lura milli titrenja sinjura. U għax bħalissa għandi tfal ta' tfal. Idra isma'. Nofsija għalik intifsek. Imqar darbtejn, idealment tlieta fil-ġimgħa. Ħaqek. Jisħoqlok? Għax inti għandek ġurnata s-servi u taqdi. Jisħoq